L-istorja tallimna li l-ewwel nies li rifsu dan ix-xiber tard kienu ġejjin minn Sqallija. Minn din l-istorja ġiet imnebħa storja oħra, din id-darba fittizja ta' żewġ persuni f'Ardalam. Fil-fatt, b'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill għall-Arti u Heritage Malta, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici ħabbar il-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb fittizju għat-tfal ta' bejn l-10 u 12 sena bl-isem ta' Smajna isimna taħt l-art. Fil-pubblikazzjoni tal-ktieb fl-iskola primarja ta' Birżebbuġa, l-awtriċi tal-ktieb Loren Vella qalet li dan iqajjem għarfien fuq il-passat ta' pajjiżna. Din hija l-idea li kif kien ġara fi żmien is-silġ meta kienu ġew qasmu minn Sqallija għal Malta ċertu annimali kienu ġew għal ken ta' sħana imma mbagħad ma setgħux jerġgħu jitilqu l-barra u mietu hawnhekk għax ma kellhomx ħafna ikel. Da kollu kien bħala ispirazzjoni għall-istorja. One News tkellem ukoll mal-Ministru Owen Bonnici li tkellem kif jeħtieġ li jkun hemm aktar pubblikazzjonijiet bħal dawn biex it-tfal ikunu jistgħu jitalmu aktar dwar l-istorja ta' pajjiżna b'mod differenti u li jagħmel sens għaż-żmien tal-lum. L-ewwel nett aħna rridu nimmarkaw il-parteċipazzjoni ta' Malta fil-Biennale ta' Venezja li għat-tieni darba li parteċipajna wara nuqqas ħafna snin u aħna ridna li din ma tkunx biss parteċipazzjoni f'Venezja imma anke nagħmlu attivitajiet speċjalment ma' tfal ta' żgħira biex isiru jħobbu l-arti. Din il-pubblikazzjoni hija bbażata fuq l-arti ta' Trevor Borch, The Cave of Darkness Point of No Return, li tifforma parti mill-Padiljun ta' Malta għall-Bjennale ta' Venezja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.